Kien għal-ħabta tal-5 ta' filgħaxija tas-Sibt 17 ta' Marzu bħallu 10 snin li Benedittu 16 dak iż-żmien Papa rifesa l-ewwel darba fuq l-art Maltija. F'din iż-żjara ta' 24 siegħa l-Papa żar diversi postijiet reliġjużi fosthom il-Grotta ta' San Pawl fir-Rabat. Kienet il-quddiesa fuq il-fosos tal-Furjana li ġibdet l-eluf ta' Maltin wawċin sabiex minn kull rokna isegwu l-konċelebrazzjoni solenni immexxija mill-Papa. F'dawn il-jiem il-Papa Benedittu qed jiċċelebra żewġ anniversarji oħra, it-93 sena minn twelidu u l-15 il-sena minn duġu elett bħala s-suċċessur ta' Pietru. One News tkellem mal-ambaxxatur Malti għas-Santa Sede Frank Zammit li jaf miqrib lill-Papa Emeritu. Jiena niddeskrivi l-Papa Benedittu 16 bħala l-iktar persuna intellettwali tas-seklu 20. Huwa ġgant ukoll fl-umiltà, huwa persuna li jħobb ħafna. Huwa persuna li jħobb ħafna u umiltà jidħlu f'xulxin b'lezzjoni waħda li tagħna meta ħass li ma kienx għadu b'saħħtu biżżejjed biex jigverna l-Knisja, biex jiservi l-Knisja, iddeċiedi li jirrinunzja l-Papat. Intant il-poplu Malti kien ħerqan għall-ewwel żjara apostolika tal-Papa Franġisku fi Xtutna, iżda minħabba l-coronavirus din kellha tiġi posposta. Iżda l-ambaxxatur Zammit spjega ma' One News li fil-kuriduri tal-Vatikan għad hemm stennija kbira għal din iż-żjara. Ħafna mill-affarijiet saru l-advance party tal-Vatikan ġew għal darba darbtej jaraw il-pajjiż. Inħalli l-aħbar tingħat mill-Arċisqofu mill-President tar-Repubblika, però li jidli nista' ngħidilkom dil-ġimgħa kont telefonata fuq xi xogħol ta' bejn il-Gvern Malti u l-Vatikan u wieħed mill-prelati għolja tal-Vatikan għalli li ma nesewix iż-żjara tal-Papa, ġifieri qiegħda f'moħħhom u meta l-affarijiet jirritornaw għan-normal isseħħ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.